Il-Kunsilli lokali għandhom ikunu dejjem fuq in-naħa taċ-ċittadini u l-komunitajiet tagħhom u mhux fuq in-naħa tal-Gvern ċentrali. Għal dan il-Prim-Ministru Joseph Muscat waqt li s-sibt filgħodu preżenta l-kandidati li se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli lokali f'isem il-Partit Laburista f'Malta. Ninsab gburi ħafna b'dan it-tim ta' kandidati, speċjalment meta għandna l-ikbar rata ta' kandidati żgħażagħ li qatt kellu il-Partit Laburista u fil-verità kwalunkwe partit politiku f'dan il-pajjiż bi 32% tal-kandidati, ġifieri 58 minnhom huma żgħażagħ li ħajkunu qegħdin jagħtu sinjal b'saħħtu ħafna tal-commitment taż-żgħażagħ għal-politika u għal-ħajja tal-komunità. Il-Prim-Ministru elenka l-għan tal-Partit Laburista għal dawn l-elezzjonijiet diffiċli li se jaħbtu propju f'nofs il-leġislatura tal-Gvern ċentrali. L-elezzjonijiet mid-term għal kwalunkwe gvern f'kwalunkwe pajjiż fid-dinja huma diffiċli ħafna u l-għan tagħna huwa li nġibu maġġoranza żgħira kemm hija żgħira biex inkunu pratikament l-ewwel partit fl-istorja riċenti ta' pajjiżna li nkunu fil-gvern u fl-istess ħin jirnexxielna nġibu maġġoranza ta' voti. Joseph Muscat fakkar kif dawn l-elezzjonijiet se jkunu tal-aħħar għal din il-leġislatura, dan grazzi għad-deċiżjoni li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli lokali jsiru kollha f'daqqa flimkien mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Deċiżjoni li l-frott tagħha se jinħasad mill-istess kunsilli grazzi għall-eluf ta' euro frankati minn elezzjonijiet separati. Dan flimkien ma' inizjattivi oħra li twettqu sissa u li qed iżidu l-effiċjenza tal-kunsilli lokali. Il-Prim-Ministru tkellem ukoll dwar l-għażla ta' marsaxlokk bħala l-post minn fejn saret il-preżentazzjoni, għażla li iddeskriva bħala simbolika. Permezz ta' dak li qegħdin namlu permezz tal-pjan tagħna tal-enerġija dik iċ-ċumnija ħadkun qed titneħħa għal kollox u darba għal dejjem minn fuq il-skyline ta' Dellimara biex bekk ħankunu qegħdin nżommu il-kelma tagħna mar-residenti ta' Marsaxlokk, mar-residenti ta' din il-parti tan-naħa t'isfel tal-pajjiż. Joseph Muscat fisser kif fil-11 ta' April il-Partit Laburista se jkun qed jibda b'6 siġġijiet minn taħt għax naqsu l-kunsilli ra f'kunsilli b'maġġoranza Laburista. Madankollu sostna li dan għandu jservi ta' kuraġġ. Dawn huma affarijiet li mhux ħajaqtawna qalbna, anzi ħajatuna aktar kuraġġ, aktar saħħa biex inkunu nistgħu noħorġu l-brieda kbira biex fil-11 ta' April illi ġej nuru li verament Malta hija ottimista. Nirringrazzjak.